Storja oħra mill-ktieb Minn fuq il-għadba ta' Charles Asa jisimha Saverina. Saverina kienet toqgħod f'mezzanin żgħir fit-triq tagħna. Fil-fatt dan il-mezzanin kien parti minn dar li l-werrieta kienu qasmu f'żewġ tidjar u bijaw 3 kmamar li kien hemm fuq lil Saverina u l-kmamar t'isfel bil-bitħa lil Peppi ta' Bronja u l-mara tiegħu. Din Saverina qatt ma kienet toħroġ minn darha ħlief biex tixtri u tisma' l-quddies. Dejjem fit-tieqa tittawwal għal barra u minn hemm tilħaq salib kulħadd. Bejn għax kienet kibret, bejn għax saħħitha kienet marret lura u bejn għax kienet traskurata minn qaddisa, Saverina kellha ħmieġ kemm trid fid-dar. Darba kont ħaltanda meta ommi kienet batitni biex nagħtiha xi ħwejjeġ qodma. Kien hemm riħa tinten u kelli 700 sena sakemm nitlaq il-barra. Fil-kamra kien hemm dawl dajjef ġej minn bozza tal-15. Imdendla mis-saqaf b'wajer mimli kollu ħmieġ tad-dubbin. Meta llejt rasi lejn is-saqaf, indunajt li xi wħud mix-xorok kienu mxarbin asra. U trafu li fuqu kienu qed jistrieħu kien mikul bis-sadid. Ommi dejjem kienet tibża mill-ilma tax-xita u l-ħsara li dan jagħmel fuq il-bjut. Kull sena kienet iġġennel lil missieri biex hekk kif joqrob Settembru dan jitla' jdur il-bjut bis-siment. Din l-ossessjoni li kellha ommi iwritta jien u kull meta nidħol f'xi dar mingħajr ma rrid l-ewwel ma nħares kien ikun lejn is-soqfa biex nara f'liema stat huma. Bejn Saverina u ta' Bronja ma kienx hemm relazzjonijiet tajbin. Ir-raġuni prinċipali kienet il-fehma politika. Saverina kienet nazzjonalista u ta' Bronja kienu laburisti. Kien żmien meta l-laburisti kienu fil-gvern u kienu qed jitħabtu biex Malta tintegra ruħha mal-Ingilterra. In-nazzjonalisti kienu kontra din l-idea u allura fil-pajjiż kien hawn qasma bħalma jiġri dejjem meta jkollok żewġ partiti kbar. Hija tassew ħasra lill-politika li hija ħaġa tajba u meħtieġa ħafna drabi minħabba l-fanatiżmu, il-preġudizzju u l-injuranza twassal biex tifret u tnissel mibeda xi kultant ukoll bejn il-membri tal-istess familja. Bejn Saverina u ta' Bronja kien hemm pika kbira. U fi żmien xi elezzjoni din il-pika kienet tilħaq il-quċċata tagħha. Ħafna, l-aktar laburisti, kienu jqisu lil Peppi bħala espert fil-politika. U meta kien jibda jitkellem, ħafna kienu jinġabru madwaru biex jisimgħu dak il-kliem mimli erf. Ħafna kienu ħajruh biex joħroġ għall-elezzjoni. Iżda Peppi qatt ma ried. Kien kuntent kif kien. Kien iħossu bniedem importanti fil-każin tal-partit u l-gost tiegħu kien li jaħdem għall-ideali u l-prinċipji tal-partit li kien iħaddar. Peppi kien imur kull meeting, jaqra l-gazzetta mill-ewwel paġna sal-aħħar paġna u jattendi kull konferenza politika li jorganizza l-partit. Saverina ma kienet tagħmel xejn minn dan kollu. Għalija kull min kien iżomm mal-Labor kien ħażin u kull min kien ma tal-maduma kien tajjeb. Daqshekk u xejn iktar. Dan kien prinċipju fundamentali għalija. Kif ġaqet kien żmien l-integration u l-Partit Laburista kien qed jagħmel propaganda kbira biex iwassal il-messaġġ politiku tiegħu fost l-elettorat. Peppi ħass li hu wkoll kellu jagħmel il-parti tiegħu u ma joqgħodx lura milli jagħti semu. Nagħmlu meeting fit-triq għal darba waħda lil sħabu tal-każin. M'hemmx għalfejn ngħid li kulħadd qabel miegħu u minnu fih Peppi beda jaħdem biex dan iseħħ. In-nies tat-triq hemm bżonn jifhmu x'ġid kbir se tħalli l-integration, kompla sostni Peppi, u sħabu tal-każin reġgħu qablu miegħu. Meeting fit-triq kien avveniment interessanti. L-elezzjoni ġenerali kienet għaddiet
u l-meetings fit-toroq kienu spiċċaw. L-idea ta' Peppi li jsir meeting fit-triq tagħna għanqlet interess fil-laburisti u rabja fin-nazzjonalisti. Jekk m'għandix noqgħod nisma' l-gideb tagħhom, gergret weħeda Saverina, hekk kif saret taf li tal-Labor kienu se jagħmlu meeting fit-triq. Biex taqgħod, Peppi kien rama loudspeaker fuq il-bib tad-dar tiegħu li allura kien jiġi taħt it-tieqa ta' Saverina. Dak apposta għamel hekk, qalet Saverina, imma f'wiċċu jibqa'. Il-meeting kellu jsir is-sibt filgħodu fl-10. Mat-8 Peppi kien ġaqet jarma l-mikrofons u l-loudspeakers, ġabs xi siġġijiet mill-każin u lesta kollox. Il-lejl ta' qabel kienet għamlet maltempata qawwija u t-toroq kienu għadhom mimlijin dajjar. It-temp kien fetaħ xi ftit u l-laburisti kellhom tama li jkompli b'nazza. L-oħrajn, kif wieħed jistenna, dew jitolbu għax-xita. Fosthom Saverina. Mas-7 ta' filgħodu Saverina ħarġet inkiss mid-dar u telqet għand qariba tagħha. Kellha bżonn tagħmel ħalba xita qawwija ħalli tħassrilhom kollox. Dittit Saverina iju sejra fi triqita. Mal-10 beda l-meeting. Iżda ftit wara l-ajru beda jissaħħab u n-nazzjonalisti bdew jitbismu. Il-laburisti bdew jinkwetaw. Wieħed min-nazzjonalisti qal: hekk imisna, ninaqdu ħaġa waħda mal-Ingliżi ħalli jkollna x-xita bħal ma jkollhom huma. F'salt wieħed bdiet nieżla xita qliel u sfratta kollox. Il-kelliema dabru rashom lejn il-każin u Peppi imxarra pasra beda jżarma l-microphones beża li issirilhom xi ħsara. Min jaf kemm talbet għax-xita dik ix-xifajk, qalet il-mara ta' Peppi. Issa ħallik minn Saverina u ejjejn inżarma, għajjat Peppi li kien ġaxxarra pasra. Ix-xita komplet nieżla b'saħħitha kollha u kulħadd beda jinġabar f'daru. F'ħin minnhom naħseb li kien għal ħabta ta' nofsinhar instema' ħoss kbir. U fuq il-bejt tad-dar ta' Saverina deret daħla kbira ta' trab. Parti mis-saqaf kienet ċediet taħt il-qawwa tal-ilma. Peppi u martu kienu l-każin iżda hekk kif semgħu bl-aħbar telqu jiġru lejn id-dar. Ix-xita kienet bdiet teda xi ftit u kulħadd kien moħħu f'Saverina għax ħasbu li kienet inqabdet hemm ġew. Ġew il-pulizija tat-tifi tan-nar u daħlu ġewwa. Iżda qabilhom kien ġadaħ għal Peppi biex jipprova jsalva l-Saverina. Il-ħsara ma kienx kbira daqskemm ħasbu. Fis-saqaf tal-kamra tas-sodda kien hemm toqba kbira fejn kien ċeda wieħed mit-travi u sfrondaw ix-xorok. Meta waslet Saverina, sabet in-nies jistennewha u kien hemm Peppi laqaħħa. Kieku taf x'qata ħadna, għalilha. Ħsibna li kont għadek hemm ġew. Saverina baqgħet imbelħa tħares lejn il-faċċata tad-dar. X'ġara? Saqsiet. X'ġara? Ma tafx li waqgħatlek biċċa mis-saqaf, għalilha Peppi. Saverina ridet tidħol ġewwa, iżda l-pulizija ma ħallewiex. Kienet hemm il-periklu u qabel jiġi l-perit laqqas ta' Bronja ma daħlu f'darhom. Saverina nfexxet tibki għax issa fehmet li ma kellix fejn tmur toqgħod. Issa se nagħmel? Staqsiet bidmuh f'għajnejha. Irringrazzja lil Peppi li ħolhom bil-meeting għax kieku int ma kontx toħroġ mid-dar u min jaf kif kont issir pulpetta taħt il-ġebel u d-deffun, għallila Leppu li kien jieħu ħsieb inadda fil-każin. Saverina ħarset lejh u għalkemm fehmet li kellu raġun, xorta xtaqet tibatu jixxejjer. Peppi resaq fuqha u għalilha: tibża xejn Saverin, jekk ma jkollokx fejn tmur, nieħdu ħsiebek aħna tal-każin. Imma Saverina rat kif għamlet u sabet kien għand waħda mill-qraba tagħha sakemm saret it-tiswija fid-dar. Meta reġgħet lura,
Il-ġirien tawa daqqatit tnadda fid-dar. Fosthom kien hemm ta' Bronja li kienu jittamaw li xi darba Saverina għad tivvota Labour.